Il-Neonatal Pediatric Intensive Care Unit fl-Isptar Mater Dei jilqa' mal-400 każ kull sena minn trabi li twildu qabel iż-żmien sa tfal ta' 3 snin. Ir-riċerka qed turi li trabi f'din it-taqsima jibbenefikaw ħafna mill-kuntatt mal-ġenituri u l-investiment f'tagħmir b'teknoloġija avvanzata qed jiffaċilita dan il-kuntatt, kif spjega l-ispeċjalista ta' trabi Dr. Ryan Farrugia. Hemm miżuri f'dan l-inkubatur illi tħallel il-ġenituri immissu t-tarbija mingħajr ma t-tarbija ma tiksaħ. Mbagħad ukoll it-trabi meta jkunu kibru naqra oħra noħorġuhom mill-inkubatur, iżommuhom kemm il-mami u kemm id-dedi u dak huwa terapeutiku kemm għat-tarbija imma importanti ħafna għall-ġenituri li jkunu għaddejjin minn perjodu ta' ansjetà kbira. Tal-istess fema charge nurse tal-MPICU Winnie Buħaġar li spjegat kif din it-taqsima qed timxi ma' żminijiet. Ġifier meta aħna noħorġulhom mill-incubator, il-baby qegħduh fuqhom iħalluh minn tal-inqas sija. U dik sibna li l-baby mur ħafna aħjar milli meta qatt ma kienu jżommu għax qabel kienet ħabba infection, ma jsuħx, imma llum il-ġurnata dak il-konċett m'għadux jeżisti. Għal dan il-għan qalet li qed iħeġġu lil ġenituri jkunu preżenti ma' wliedhom jekk jista' jkun il-ħin kollu. Dil-aħħar sena għamilnilhom visiting hours isu 24 hours. L-unika ħin li ma jkunux qegħdin ġas-sala huwa waqt li nkun qed nieħdu l-over ninbidlu l-over in-nurses. Llum il-ġurnata qed indaħħlu nhar ta' Sibt u nhar ta' Ħadd indaħħlu qisu 15 minutes żewġ nanniet 15 u 15 dejjem ikun hemm il-ġenitur wieħed mill-ġenituri preżenti. U nhar ta' Sibt għal dawk li għandhom is-siblings qed indaħħlu 10 minutes is-siblings ukoll. Is-Sinjura Buħaġar qalet li l-professjonisti tal-MPICU iħejju lil ġenituri wkoll għal ħajja barra l-isptar fosthom żewġ servizzi magħrufa bħala transitional care u rooming in.